John? Qed nisimek, però John. x'intom xtarawni. Tinkwetax, ħaniprofa nara kux video, għanna video tijaw? Qed tarani? Iva suppost qed narawh minn hawn ftit ieħor. John, inni intant nagħmelek il-mistoqsija, mbagħad nirranġaw il-video, tinkun hemm qed narak. Qed narak close up ħafna. Mela, tajjeb, John, inti ktib dak il-post fuq Facebook il-bieraħ l-istess bħal Marka Milleri qed nistaqsi x'ġelek illi tikteb dak il-post il-bieraħ. Kif x'ġelek biex tkun urtat? Iva, ħanilek għalfej weġġajt, ħanilek għaliex. Jiena ġej mill-Partit Nazzjonalista, twilit nazzjonalist, missieri wieħed mill-attivisti tal-Partit Nazzjonalista, missieri kien il-persuna li kien jieħu ħsieb il-bini tal-istamperija, tal-ewwel stamperija, kien segretarju tal-Ministru Karwana, u isser kien li il-bidu ta' dan il-ħanut ta' Crystal Palace, il-missier ta' ġa Mr. Martin, dak kien naħseb fil-flets hemmhekk, jalla konna 5 familji nazzjonalisti minn dawk il-flets kollha, u s-ser kien wieħed minnhom bħalna dak iż-żmien. U li weġġajtu li da s-serkin ħadem 24 hours bibnu Martin sa maċja hemmek. U l-lum, orrajt, taħel ħattijħor, pero zammew dak il-post ikona, mux għarrabtin biss, għazzazax kolla, ġejjim minn tas sinjur u ġejjim minn faqar, tajab konna morru hemmek, nishtu l-passit sinjetu dak il-naqra tajjed dak tal-bot jew tal-gvern. Għadu sal-lum. Ekko, ver. U anka ċangura li ħadu l-lum, missieru safejna fien Alfred ma biex nħobb it-timbri ta' u koll. Safejna fien huwa nazzjonalist. Iġifieri jiena hemm fenek li weġġatni taf x'kienet mhux għax kritikat il-Joseph Muscat li għalija ma m'hemm xejn ħażin billi ħadhom hemm. Jien ħafna mit-turisti ħbib tiegħi li jiġu jiltaqgħu minn jiltaqgħu magħhom barra nġibhom hemm. Kollha nħodhom għand is-serkin u ngħidulhom tazza te minn din ħudu. U ġifiri fil-tazza tal-da. Jiena li weġġatni waħdax klassista u jiena għall-informazzjoni tenfenek missieri ma kienx inqas minna. Għax missieri kien fil-Partit Nazzjonalista meta missiera kien il-speaker. Tajjeb kienu fuq l-istess kabinett tista' tgħid għax kien segretarju tal-Ministru Karwana missieri. U miet nazzjonalist. Però weġġatni għax jiena ma niftakarx il-Partit Nazzjonalista klassista li jara l-kulħadd Zibel ħamallu, allura jiena proud li jien ħamallu. U jekk jiena ma nagħmilx parti minn dik il-klassi fenek, nibqa' ngħid li jien ħamallu mmur mal-klassi tal-ħamalli, għax jien ħamallu, twilit ħamallu mir-Rabat u mmut ħamallu mir-Rabat. U biex inti biex twaqqa' lil Joseph Muscat ma kellha l-ebda dritt twaqqa' ridikolu lil ħanut, ma kellha l-ebda dritt twaqqa' ridikolu lil nies imexxu l-ħanut, ma kellha l-ebda dritt tweġġa' lin-nies l-lulijiet il-ħaddiema biex tikkritika Joseph Muscat u tiġi xtejli Dr. Grixti ma kienx qed titkellem fis-sem il-Partit Nazzjonalista, la inti għandek il-kappell ta' President akbar akbar hemmhekk. U biex din ma ngħidx li m'għandix taqsam mal-Partit Nazzjonalista, għandu jiġi Simon Busutti li għandi rispett kbir li ħadni kemm itqajt miegħu u vera ħadd gost nitkellem miegħu. Tajjeb hawnhekk Brussels. U jiġħaq jew inkella jgħid jien ma naqbilx ma dak li qalet Fenek li hija l-President tal-Kunsill tal-Partit Nazzjonalista. Hemmhekk naċċetta l-apoloġija jien tal-Partit Nazzjonalista, imma li ħalli tgħid tikteb dak id-diskors qisu ma ġara xejn. Iva weġġet lili weġġet ir-rabti u kieku ngħidlek kemm nazzjonalisti anke uffiċjali kitbuli privatament li jaqblu miegħi għalkom qastafu. U dik il-speċi xejn, mhux għax nazzjonalisti u laburisti. Jiena, John, jiena smajtek ma interrompejtek, għax li anki li summajtni l-mod kif tkellim. Napprezza ħafna l-opinjoni tiegħek u nirrispetta. Ovvjament il-ħini għat jafas u sajkol nħalli kemmek.